sezzjoni ma tantx hija popolari ma' ħafna minnha. Din hija sezzjoni tal-frott u tal-ħxejjex. Huma importanti ħafna huma l-pedament tal-platt tagħna. Kważi iktar minn nofs il-platt irid ikun qasta minn dawn l-affarijiet. Aħna kuljum idealment nieħdu żewġ servings ta' frott li jammonta ċirka 160 gramma. L-importanti li l-frott ikun varjat għaw ħafna frott. L-għażla hija kważi infinita u apparti minn hekk minn staġun għal ieħor l-affarijiet ibidlu. Il-frott għandu ħafna minerali, vitamini u tuna anke l-enerġija biex ikun nistgħu nagħmlu l-isport tagħna l-attivitajiet tagħna mingħajr ma forsi nieħdu zokkol li m'għandniex bżonn xejn nibqgħu healthy u nibqgħu aħjar. Id-dija sempliċi ta' x'tista' tagħmel, pereżempju bħalissa fl-istaġun għaw il-frawli, tista' tagħmel il-frawli, plain yogurt, tawdu flimkien u għandek il-smus. Jekk il-frawli jkun friżat, tħaltu mal-yogurt, titfew ġol friża, għamil ġelat. Jekk ħalottu mal-ħalib, għandek milkshake. Mal-ħalib personalment nippreferi frawli friżat jien għax jiġi qisu milkshake ta' ċertu forsi postijiet li ħafna minna jħobbu jmorru jiklu forsi burgers li ma tantx huma healthy imma għandhom milkshake tajjeb. Dan jiġi ħafna simili tiegħu. Apparti barra minn hekk, inti tista' dejjem tbiddel il-frott li qed tuża jien semmejt il-frawli. Tista' tagħmel banana mal-yogurt jew kellha mal-ħalib, tista' tagħmel kiwi, tista' tagħmel ħafna affarijiet. M'hemmx limitu ta' frott li tista' tagħżel, kollu huwa tajjeb u kollu għandu tema varjata u hija ħelwa. Mod faċli ta' kif inti tkun taf is-serving x'inhu huwa pereżempju frawli tistgħu sa 8 ta' huwa serving wieħed. Jew kellha banana medium size. Apparti barra minn hekk għandek tuffieħ, għandek larinġ, għandek eneb, għandek lanġas, għandek kiwis. Il-kiwis pereżempju tista' tnejn. Hemm ħafna żdied. Ħaħallilkom ukoll link ta' iktar informazzjoni tal-Healthy Plate li huwa il-guidelines standard li aħna Malta nistgħu nimxu fuqu għan-nutrizzjon tagħna. Bħal dejjem kif tkunx mistoqsijiet, kummentaw nisfel jew bagħtu lili. Saħħa!